L-elezzjoni ġenerali tas-Sibt 30 ta' Mejju se tkun biss it-tielet waħda imsejħa għal dan ix-xahar fi żjed minn 100 sena mindu fl-1921 Malta ingħatat kostituzzjoni ġdida wara l-Gvernijiet tas-7 Ġunju u bdiet titħaddem is-sistema elettorali tas-single transferable vote. Ħarsan lejn l-elezzjonijiet ġenerali kollha li saru s'issa f'pajjiżna, il-poplu kien intalab jivvota fix-xahar ta' Mejju f'żewġ okkażjonijiet oħra qabel, jiġifieri fl-1951 u fl-1987. 65 sena ilu l-elezzjoni kienet saret bejn il-5 u s-7 ta' Mejju. Dak iż-żmien u sal-1976 l-elezzjonijiet ġenerali f'pajjiżna kienu jsiru mifruxin fuq 2 jew 3 ijiem minflok kif inhi illum fuq ġurnata waħda. Anke dik tal-aħħar ta' tmeninijiet l-elezzjoni ġenerali kienet saret fil-bidu għax-xahar propju nhar id-9 ta' Mejju. Kurjuż ukoll hu l-fatt li fl-aħħar 23 sena mill-elezzjoni tal-2003 l-elezzjoni ġenerali lokali dejjem saret fl-ewwel nofs tas-sena, dan hekk kif fl-2008, fl-2013 u fl-2022 din saret f'Marzu, fl-2003 f'April u fl-2017 f'Ġunju.